Kif ħafna nies ħajqogħdu fid-djarhom matul żmien il-festi minħabba l-pandemija, għal dan iż-żmien maġiku l-istazzjon tal-One ħajkun qed jippreżenta bosta programmi ta' interess għal dawk kollha li se jkunu qegħdin isegwu mill-kumdità tas-Sufan jew f'soddithom. Fjum il-miliet it-telespettaturi jistgħu jibdew il-ġurnata b'qudiesa minn Father Louis Mallija. Filwaqt li Wayne Aquilina u l-mistiedna tiegħu se jżommulna kumpanija f'dan il-jum speċjali permezz ta' edizzjoni speċjali ta' Espresso. Ftit qabel nofsinhar One se jingħaqad mal-Vatikan fejn insegwu l-Urbi et Orbi tal-Papa Franġisku. Fil-miliet One se jxandar ukoll id-dram klassiku ta' Otello. Fl-ewwel tas-sena imbagħad One se jxandar l-Urbi et Orbi tal-ewwel tas-sena. U għall-ikla ta' nofsinhar se jkun hemm il-kunċert ta' Andrea Bocelli ta' kumpanija. Ma jistax jonqos li l-għada tal-miliet fuq One tista' segwi l-maratona tal-istrina b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chess Fund. U fl-ewwel jum tal-2021 isegwi l-festa ta' ġenerożità b'risq id-dar tal-Providenza. Ma jistax jonqos li lejliet l-ewwel tas-sena One se jxandar b'mod dirett iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Belt li fihom se nilqgħu is-sena l-ġdida b'differenza. F'dawn iż-żminijiet ta' festi One se jippreżenta wkoll drama ġdida bl-isem tal-Iskwadra Sigreta tan-Nannu Ton. Filwaqt li nhar it-tnejn li ġejjin fid-9:15 ta' filgħaxija, it-taqsima tal-aħbarijiet One News se tippreżenta 2020 dak li sawwara. F'dan il-programm il-ġurnalist Colin Degwara b'filmati ta' Sean Kuċċardi u muntaġġ ta' Kulin Deminkoli se jħarsu lejn l-aħbarijiet lokali u barranin li ddominaw din is-sena.